Meta inti għandek road traffic accident għandek ġlieda kontra l-ħin. Aħna nidula l-golden hour. Il-golden hour huwa l-ħin minn xin ġara l-inċident sakemm il-persuna toħorġu minn ġol karozza u twaslu l-isptar. Ġifieri dak għandek challenge kbir. Jekk tgħaddilek iktar minn 45 minutes, iċ-chances jiddeterjora fuq il-bniedem. Net News iltaqa' ma' Chief Assistant Rescue Officer fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Anthony Pisani fl-uffiċini tagħhom f'Takandja. Intervista li fija spjega kif kien hemm diversi inċidenti li matulhom il-pumpiera issugraw li jitilfu ħajjithom. Kellna żewġ inċidenti fejn kienu nqelbu żewġ fire engines u ovvjament il-firefighters tagħna kellna wieħed kien ħareġ minn ġol windscreen bl-impatt u waqa' l-baħar, ġifieri waqa' seba' solari u spiċċa ġol baħar. U kien jiġġieled għal ħajtu, dam l-isptar mhux ħażin. U kellna inċidenti oħor fejn il-vettura nqelbet u l-persuna inqabad taħt il-fire engine. Anthony Pisani jitkellem dwar l-inċidenti l-iktar li jibqgħu markati f'moħħu fosthom wieħed partikolari. L-iktar ħaġa li dejjem teqpa' fik huwa fejn ikun hemm tfal involuti, dak dejjem teqpa' iżomma f'moħħok. Wieħed li niftakar li domna ħafna fuq u kien meta kien qabad is-sajlo, li hemm il-porti l-kbir. Dak konna domna minn ix-xejjex bar 3 xhur, 3-4 xhur fuq. Huwa jispjega l-ħidma tal-Protezzjoni Ċivili fl-aktar inċident riċenti ta' nirien li żviluppaw f'Kordin. Bdejt nara daħna kbira, sewda, sħaba kbira ta' duħan, u allura bdejt ninforma l-control room bil-riżorsi li jien għandi bżonn sakemm nasal. Kien hemm 25 karozza, kien hemm xi tow trucks ukoll, kien hemm trailer, żwiemel li ġorru trailer. Jiġifieri bħala fire load kienet kbira ħafna. Barra l-ħaxix li kien hemm fejn kienu l-karozzi. F'dan il-każ bħal f'numru ta' inċidenti oħra tibdil fil-klima qed ikun wieħed mill-fatturi ewlenin li qed iwassal biex jiżdiedu numru ta' inċidenti kkawżati minn nirien. Change of climate. L-umdità modix tkun fil-ħaxix għax ikun ġa nixef u allura dawn l-ewwel xrara li jsib in-nar kien hemm ir-riħ jgħinu, kien fil-miftuħ, kien riħ kien ġej minn fuq il-port, allura in-nar infiref ħakkatajn. Il-Chief Assistant Rescue Officer tas-CPD ħabbar li s-sena d-dieħla se jinvestu f'fire kits ġodda sabiex ikunu attrezzati iktar f'sitwazzjonijiet ta' temperaturi sħan ħafna. Iżda parti dawn għandhom numru ta' proġetti li diġà bdew jaħdmu fuqhom. Ħankomplu niblu l-flotta, all right? Qed nistennew fireboat ġdida wkoll ġejja biex tirrispondi ħafna iktar malajr. Din nippreparaw biex nixtru wkoll 10 vannijiet żgħar għaliex waħda mill-problemi li nsibu lekk ikollok il-vettura kbira inti ma tkunx tista' tidħol iktar fil-viċin. Kif dal-aħħar snin qed jinbnew binjiet li huma għoljien ferm huwa jitfadal fuq l-importanza li dawn ikunu attrezzati għal kull eventwalità li tista' tinqala. Il-bini jrid ikun attrezzat għal dak il-ġismu il għaliex sakemm inti tasal titlem fuq, all right? U tibda tarma ħajħu l-ħin u inti għandek battalja kontra l-ħin. Anthony Pisani għalaq l-intervista b'dan il-kliem. Dik ikolli neġanet wielet neġanet l nsir fireman. Ftit huma n-nies li jiġu lura u jgħidulek grazzi tax-xogħol ta' illum hawn is-social media kulħadd jibgħat il-messaġġi u tapprezza li hemm barra in-nies japprezzaw ix-xogħol tiegħek. In-nies li kienu jirringrazzjawkom bad kien ikun il-grazzi tagħhom kienet tkun kbira ħafna.